Meta tmur biex tivvota, ħuxsib li tuħu miegħek id-dokument tal-vot. Meta tidħol fil-kamra tal-votazzjoni, għati d-dokument tiegħek lill-uffiċjal tal-Kummissjoni Elettorali sabiex tingħata l-polza tal-vot. Importanti li din ikollha t-timbru tal-Kummissjoni Elettorali fuq wara. Dan huwa neċessarju sabiex il-polza tal-vot tiegħek tkun valida. Il-polza tal-vot jista' jkun ikollha timbri tal-partiti l-oħra. Ara li l-polza tal-vot ma jkollha l-ebda sinjal ieħor għaliex dan jista' jwassal biex il-vot ikun invalidu. Wara t-tingħata tal-polza tal-vot, ibda billi tikteb in-numru wieħed fil-kaxxa ħdejn l-isem tal-kandidat favorit tiegħek. Imbagħad kompli bin-numru 2, 3, 4 sal-aħħar fil-kaxxi kollha tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Huwa importanti li tivvota l-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. L-ismijiet tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għandhom l-emblema uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Kif ukoll ritratt tal-kandidat. L-ismijiet tal-kandidati huma stampati bil-linka blu. Importanti li tikteb kull numru darba biss. In-numri tagħmilhom fil-kaxxa ma' ġemp l-isem tal-kandidat. Oqgħod attent li ma taqbiss jew tingassax l-ebda numru. Kif ukoll li ma tagħmel l-ebda sinjal ieħor fuq il-polza tal-vot. Jekk tagħmel sinjali bħal dawn, il-vot tiegħek ma jkunx validu. Jekk tuħu xi żball, għati il-polza tal-vot lura lill-assistent tal-Kummissjoni Elettorali u itlob polza tal-vot oħra. Jekk tagħmel xi żball, tippruvax terranġaħ u importanti li ma tqattawx għaliex il-vot ma jibqax validu. Ikteb b'mod ċar in-numri bħal 1, 4 u 7. Il-votazzjoni se ssir nhar is-Sibt 26 ta' Marzu bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. Kun żgur li taqdi dmirek, tivvota tajjeb u tivvota il-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista.